Il-laqgħa tal-Med9 qed issir illum fil-Belt u fl-Mdina qed issir f'kuntest ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Ara kif għaddejja l-gwerra fl-Ukrajna li bdiet fi frar tas-sena l-oħra u waslet għal kriżi fis-settur tal-enerġija u l-inflazzjoni. Fis-settur tal-enerġija fil-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej il-prezzijiet splodew għal familji u n-negozji. Dan fil-waqt li l-Gvern Malti bl-oppost issussidja l-prezzijiet u żamm il-kontijiet tad-dawl stabbli. Minbarra hekk il-kontinent Ewropew, speċjalment ir-reġjun tal-Mediterran, iffaċċja sfidi li għandhom x'jaqsmu mal-fenomenu tat-tibdil fil-klima. Dan kif matul is-sajf li għadda, pajjiżi bħal Greċja, il-Portugal u Spanja intlaqtu minn nirien qawwija. Dan fil-waqt fis-sajf li għadda pajjiżna flimkien mar-reġjun tal-Mediterran intlaqat minn sħana estrema. Bix-xahar ta' Lulju li għadda kien meqjus mix-xjenzati bħala l-aktar xahar sħun li qatt ġie rreġistrat madwar id-dinja. Waqt li fl-aħħar ġimgħat is-Slovenja, il-Greċja, il-Bulgarija, it-Turkija u l-Libja sofrew il-konsegwenzi ta' arar kbar fejn eluf ta' persuni wkoll tilfu ħajjithom. Bitħejja għall-laqgħa tal-mexxejja tal-Med9 tal-lum, f'dawn l-aħħar xhur, pajjiżna ospita numru ta' laqgħat ministerjali. F'Malta saru laqgħat dwar is-setturi tal-enerġija, tal-affarijiet barranin u anke dwar l-iżvilupp tal-intelligenza artifiċjali. Fit-18 ta' Mejju li għadda, il-Ministri tal-Enerġija tad-9 pajjiżi tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu f'pajjiżna biex jiddiskutu t-triq il quddiem f'dan il-qasam kruċjali minħabba l-kriżi li għaddejja bil-gwerra fl-Ukrajna. Hawnhekk il-Ministri mill-pajjiżi tal-Med9 ġew milquha mill-Ministru tal-Enerġija Maltija Miriam Dalli u preżenti għall-laqgħa kien hawn ukoll il-Kummissarju Ewropew tal-Enerġija Kadri Simpson. Hawnhekk id-9 pajjiżi ffirmaw dikjarazzjoni konġunta bħala sinjal ta' impenn għall-Mediterran bħala ċentru ta' enerġija nadifa. Fit-tmiem din il-laqgħa li saret f'dar il-Mediterran, il-Ministru Dalli sostniet li hu ta' sodisfazzjon li l-pajjiżi kollha jaqblu l-Mediterran u jkun protagonist għal enerġija aktar nadifa. Fit-13 ta' Settembru li għadda, rappreżentanti mill-Ministeri għall-Affarijiet Barranin bil-pajjiżi tal-Med9 iltaqgħu f'Palazzo de Piro fl-Mdina fejn ġew diskussi temi komuni għar-Reġjun Mediterranju. Fit-tmiem din il-laqgħa għolja waqt konferenza tal-aħbarijiet barra swar tal-Mdina, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Ian Burge sostna li hu biss Mediterran stabbli u wieħed fil-paċi li jista' jwassal biex ikollna l-Ewropa stabbli. F'kumment ma' One News wara din il-laqgħa, il-Ministru Burge tenna li l-pajjiżi tal-Med9 huma vuċi waħda. Sostna li dan jawgura tajjeb għal deċiżjonijiet li jkollhom l-effett fuq il-ħajja tan-nies kemm Maltin u anke Ewropej. Fl-20 ta' Settembru li għadda saret it-tielet u l-aħħar laqgħa ministerjali tal-Med9 f'pajjiżna qabel illum. Din kienet dwar l-intelligenza artifiċjali. Hawnhekk il-Ministri u rappreżentanti tal-pajjiżi tal-Med9 ġew milquwejn mill-Ministru Malti għall-Ekonomija Silvio Xkembri, waqt li preżenti kien hawn ukoll id-Direttur Ġenerali tal-Kummissjoni Ewropea għall-Komunikazzjoni, Kontenut u Teknoloġija Roberto Viola. Matul il-laqgħa għolja f'Malta, rappreżentanti mid-9 pajjiżi tal-Med9 iffirmaw stqarrija konġunta li permezz tagħha se jikkoperaw aktar fis-settur tal-intelligenza artifiċjali. Konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem din il-laqgħa, il-Ministru Malti tenna lil pajjiżi tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea qablu li jsir investiment robust fl-infrastruttura tal-AI u biex jinħolqu ċentri madwar ir-reġjun għar-riċerka u l-innovazzjoni biex ikun hemm startups u intrapriżi ġodda, settur li kull ma jmur qiegħed dejjem jevolvi. Din l-aħħar laqgħa ministerjali tal-Med9 saret fl-MFCC ta' Għali, waqt li kienet għaddejja l-ewwel Expo dwar dan is-settur bl-isem ta' Tech Expo. Dawn il-laqgħat kienu ta' pedament għall-laqgħa tal-mexxejja ta' dawn id-9 pajjiżi tal-Med9 li qed jiltaqgħu illum f'pajjiżna.